Beda bl-indirizz il-Prim Ministru Laurence Gonzi li fakkar li l-Gvern Malti ikkundanna dak kollu li huwa għaddej fil-Libja. Qal li l-Gvern se jagħmel minn kollox biex ħares lil Maltin li jinqabdu f'din il-kriżi. Laurence Gonzi qal li matul il-jum tal-erba kellu laqa ma' imprenditori Maltin fuq il-ħaddiema Maltin maqbudin fil-Libja. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat ingħaqad mal-Gvern u kkundanna l-vjolenza li għaddejja fil-Libja. Qal li ġie infurmat mill-Prim Ministru li qed jittieħdu ċertu deċiżjonijiet li l-Oppożizzjoni qed tappoġġja. B'risposta għal dak li qal Joseph Muscat, il-Prim Ministru qal li japprezza li l-kap tal-Oppożizzjoni qed jagħti l-appoġġ tiegħu. Għamel l-intervent tiegħu wkoll il-Viċi Prim Ministru u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Tonio Borg fejn qal li għad hemm 11,000 ċittadin Ewropew li għadhom maqbudin fi Tripli. Qal li l-ajruport f'Bengazi ġie bombardjat madankollu 18 Malti li jinsabu f'din il-belt il-koll ġew ikkuntattjati.